Sera ta' tajba minn of Titi Horser nibdow l-aħħar prime time għal din il-ġimgħa u biex naqlaq din il-ġimgħa ser nlaqgħakom ma' kantant ta' 14-il sena li ftitilu ftit tal-ġimgħatilu nediet l-ewwel single tagħha I Miss You. Ser niltaqgħu ma' Emma Kutajjer. Emma Kutajjer parti minn programm televiżiv lokali li ħadet sem fih b'mod internazzjonali rawa eluf kbar ta' nies. Fil-fatt kienet klassifikata mal-iktar 10 momenti emozjonanti b'mod internazzjonali għas-sena 2020. Diska oriġinali tagħha I Miss You ġiet imnidija ftit tal-ġimgħat ilu, xogħol kompletament tagħha mill-bidu sal-aħħar, kitba tal-lirika, kitba tal-melodija, niltaqgħu ma' Emma minn hawn ftit ieħor iqbgħu hemmhekk. Prime time. Et iġi mossallilkom grazzi għal Crescina Hair Regrowth effective in 100% of the subjects tested Flexis Fortify as-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek Aran Cucina exclusively available at Dino Fino Home You got all Sia Tarona at Continental Cars Red Elmo oh, Mattress Collection Bridgepoint Alla Cucina at Ferrara Casa. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time illum jibdat minn il-ġimgħa u ġvera weekend ieħor qiegħed hawnhekk se tagħmlu dal-weekend se tieħdu l-ewwel hawnma. Jiena raħ nagħmlilkom wiegħda jekk dal-weekend nieħu l-ewwel hawnma nhar it-tnejn niġi ngħidilkom tajjeb. Imma għandi dubji kbar kemm ħa niġi ngħidilkom nhar it-tnejn għax normalment nistenna li t-temperatura tiżdied xi ftit iktar biex inkun nista' nieħu l-ewwel hawnma. Il-mistidna tiegħi llejla għandha biss 14-il sena però ftit tal-ġimgħa ilu nediet kanzunetta li hija xogħol tagħha mill-bidu sal-aħħar bl-isem I Miss You. Nilqa' miegħi lil Emma Kutajjer. Hello Emma, kif inti? Nsaf tajba, grazzi. Grazzi talli aċċettajt l-istedina, happy weekend, nibdew billejlek happy weekend. Isma' Emma, suppost f'San Gergol ħadna l-ewwel hawnma. X'għamiltom ejt inti jew le? Għalija għadu kies. Għadu kies, mhux għalik biss naħseb jiena, għal ħafna. Emma, għandi bżonn ftit dettalji minn għandek biex nirreġistrak. Issa ma kull jom? Emma Kutajjer. Emma Kutajjer. Emma, jina għamilt naqra ċerka fuq ismek fuq Emma u sibt li normalment tfajlet li jkunu jisimhom Emma ikunu tfajlet intelligenti, qalbhom tajba u karizmatiċi. Taqbel? Nispera li naqbel. Data ta' twelid? 7 ta' Lulju 2006. 7 ta' Lulju. Jiġifieri ħa tagħlaq 15 fl-Lulju li ġej. Isma, fadal ftit xhura. X'għamilt bdejt ibbottja fuq ir-regali jew għadu kmini? Le, mhux dak it-tip. Le, m'intix dak it-tip. Ma nafx jien hawnhekk. Fejn inti mwild, Emma? Saint Luke. Mwilda il-Pieta, residenti? Il-Melliha. Melliha. Professjoni? Studenta. Studenta, però inti kantanta u kantawtriċi wkoll. Għax fil-fatt ftit tal-ġimgħa ilu nidejt l-ewwel single tiegħek I Miss You. Ħa naraw silta. Emma dik il-kanzunetta mill-bidu sal-aħħar xogħolok, fl-opinjoni tiegħi għamilt biċċa xogħol tajba ħafna ħafna. Meta ktib dik id-diska kellek persuna f'moħħok. Ekku, din il-kanzunetta hija proprji miktuba fuq oħti li malħaqtix għax tħallitna qabel ma twilit jien. Ovvjament ktibta meta kelli 10 snin u mbagħad bqajt nirranġa fuqha u ħriġt ħafna emozzjonijiet fiha. U tfisser ħafna li hija vera kanzunetta personali. Mbagħad issa meta ħreġna single morna għand il-producer Peter Borch u żidna xi instrumenti wkoll, ekku vera saret għal qalbi u issa tribute għalija anke l-music video. Jien għandi kurżità biex inkun naf x'in is-sistema tiegħek meta tiġi biex tikteb diska. Kif taħdem? Tpoġġi bil-qeda tgħid illum ħa nikteb diska, kif taħdem? Jiena jiddependi nħobb immur skont minn fejn tibda l-inspirazzjoni. Ġili nisma' xi melodija u nitfa' l-klim fuqha. Ġil nibda mill-lirika u ġili nintefa' qudiem il-pjanu u nibda ndoq xi melodija, xi noti
U nara jekk fejt mur, jina nimxi jekk, with the flow. Emma, għandi ħafna kurzitajiet fuq il-music video. Jien qalu li l-lejlit li kellkom il-filming, tant kont eċitata. Ma stajt norqod. Mbagħad fil-għodu għajmu kmin, ix għamlu? Niftakar qabel ma filmjajnieh, il-familja tgħidli orqod, orqod għax għandek ġurnata twila u titqum kmini, x'orqod, orqod. Min jaf kemm kellek friefet u eċitament. Ma stajtx norqod. Emma, lejla ħar tal-music video hemm effetti tal-ilma niżel fuq il-pjano, dawk huma effetti tal-istampa jew vera kien hemm l-ilma? Le, vera kien hemm. Iġbir ix-xarrabt int. Ma bdejx tħosbart. Ħassejt ħafna bart anke għax hekk l-atmosfera ovvjament il-libsa bil-kmim qosra wkoll. Ħafna ħassejt bart, imma hekk vero ġobni l-prodott finali, jiġifieri kollu worth it kien. U żgur għax għamiltu ovvjament biċċa xogħol tajba. Emma, il-qalul ukoll li l-ġurnata xogħol tagħkom meta ffilmjajtu spiċċattart ħafna. Iva. Fiex ħin spiċċajtu? X'issa tgħid fil-għodu. Jiġifieri kienet twila l-ġurnata. Kienet twila imma waħda mill-isbaħ ġranet ta' ħajti, jiġifieri vera ħadd gost. Emma, is-sena li għaddiet hemm parti minn programm televiżiv fejder tinti u kont qed tkanta din il-kanzunetta rawa eluf kbar ta' nies minn madwar id-dinja. Ux vera. Ekku. U kienet ukoll klassifikata bħala wieħed mill-iktar momenti emozjonanti tal-programmi televiżivi kollha minn madwar id-dinja. Eżatt, tal-2000, tas-sena 2020. Meta sir taf li qiegħda mat-top 10 inti? Mhux jien sir naf qalul in-nies għax jiena dak it-tip li speċta ma kontx qed nistenni, ovvjament di ħarġet wara għamilt li kelli li kont kantajt tal-kanzunetta. U wara x'ħin rajt dawk il-views kollha tibda tgħid, ovvjament, żgur li kont proud u kburija bi kien nifsek mhux vera. Ekk ħajin dak it-tip li mhux dejjem fis-sens kont nemmenti għal nifsi, allura xi drabi x'in tarhom tgħid da mhux veru ma jistax ikun. Jien naħseb qed tagħmel passi u passi tajbin ħafna isma' aħna minn naqra riċerka fuqek urna x'inna nsibu fil-mat tiegħek li ħajħodna naqra lura fi żmien. Kont naqri żgħar u kont qiegħda tkanta barra minn Malta, ħa naraw biċċa minnu. Kemm kellek żmien hemm, Emma? Kelli 9 snin. 9 snin, żgur li jgħidulek li kont ix-xieba, hux vera. Naħseb. Kulħadd jgħidlek li għadek tix-xieba, hux vera. Għax kont iżgħar, hux vera. Emma, grazzi ħafna talli ġejt tiltaqa' miegħi llejla, jien ovvjament ħanidlek good luck għall-futur u trid tagħmel wiegħda li issa la jkollok it-tieni single ħatterġa' tiġi hawnhekk, tajjeb? Miftemin? Miftemin. Tajjeb. Għandi ftit rigali Zara lik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Il-lejla fil-fatt grazzi għal Valda Pestels għalik. Għandna numru ta' prodotti Valda, tuża ħafna l-vuċi u żgur li dawn il-prodotti ser issibhom. Utli kif ukoll grazzi għal Red Elmar li fjen frott il-baħar għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Red Elmar li jekk ħadd ikombinhom ma' ingredienti li huma favoriti tiegħek żgur li ser irnexxilek tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna u l-lejl tajjeb. Lilkom it-telespettaturi inħeġġixkom biex tibqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura. Ser inħabru naqra minn huma r-rebbieħa tal-kompetizzjoni Purina, grazzi għal Purina Pro Plan, il-lejla ser jintrebħu tliet xhur Pet Food Supply għal dak ir-ritratt li rċevejna din il-ġimgħa, u ġvera, insomma, d-dettalji kollha ħantuhom kom dal-waqt.